Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Francis Zammit Demek kellu l-ewwel laqgħa mal-uffiċjali tal-Kumitati Sezzjonali tal-Partit minn meta nħatar f'din il-kariga. Għall-laqgħa li saret fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista attendew il-Presidenti, is-Segretarji u t-Teżoriera tal-Kumitati Lokali tal-Partit f'Malta. Laqgħa simili se ssir għall-uffiċjali fawdex fil-ġranet li ġejjin. Francis Zammit Demek beda billi ringrazzja lill predeċessur tiegħu Clyde Pooley għall-ħidma li wettaq tul iż-żmien li serva bħala Segretarju Ġenerali. Francis Zammit Demek qal li l-Partit Nazzjonalista jinsab għaddej minn żmien ta' sfidi imma wkoll minn żmien interessanti li joffri ħafna opportunitajiet sbieħ. Huwa qal li wieħed mill-isbaħ żminijiet għal kull organizzazzjoni huwa żmien ta' riformi u ta' tiġdid. Huwa dan il-proċess li bih niftħu t-twieqi għal arja ġdida. Dan huwa l-proċess li jagħtina ċ-ċans niskopru minn ġdid il-vokazzjoni tagħna li nkunu ta' servi fidili għall poplu kollu. Francis Zammit Demek fisser li huwa jħossu mimli entużjażmu, enerġija u determinazzjoni li flimkien mal-kumitati lokali jagħti ħajja ġdida lill-partit. Il-partit qed isejjaħ lil kull partitarju, lil kull membru, lil dawk kollha tar-rieda tajba sabiex flimkien nagħtu lil pajjiż għodda denja li tkun ta' fejda għall poplu tagħna. U appella li kull min huwa involut fil-partit jiddeċiedi li jimpenja ruħu b'dedikazzjoni u b'sens ta' sagrifiċċju. Is-Segretarju Ġenerali ta' dettalji dwar il-fażi li se tibda fil-proċess ta' riforma u tiġdid. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Agius.